Surreali, kważi traġikomika, skont Chris Fern, qatt ma kellna f'pajjiżna ħajja tajba daqs illum. Din hija d-dikjarazzjoni li saret mid-Deputat Prim Ministru meta f'dawn il-jiem indirizza laqgħa tal-Partit Laburista bħala parti mill-Konferenza Ġenerali Laburista. Bil-Ministru Fern jinsisti li dan ma seħħx b'kombinazzjoni sempliċiment għaliex San Pawl inserta jħobbna. Quddiem il-partitarji Laburisti, Fern ftaħar bil-livell ta' għajxien u l-kwalità tal-ħajja f'pajjiżna u wasal biex tqarr illi għandna l-aħjar kwalità tal-ħajja illi qatt kellna. Dan meta diversi għaqdiet unions u korpi kostitwiti qed jappellaw biex il-Gvern ibiddel il-mudell ekonomiku preżenti li wassal għal esplużjoni fil-popolazzjoni, traffiku enormi f'kull ħin, sptar iffullat, pressjoni kbira fuq is-sistema tad-distribuzzjoni tal-enerġija u ħmieġ f'diversi żoni tal-pajjiż. Naħseb Kamila tinkiteb l-istorja. Qatt mal-poplu Malti wawċi ma kellu ħajja tajba daqs kemm hija llum. Jidhirli li qatt Kamila tinkiteb l-istorja, mal-poplu Malti wawċi ma kellu livell ta' għejxin tajjeb daqs kemm għandu llum, ma kellu kwalità ta' ħajja tajba daqs kemm għandna llum. Jiena ċert illi kull fatt juru issa ngħidilkom kif illi għandna bħalissa ġewwa pajjiżna l-aħjar kwalità ta' ħajja li qatt kellna. ċar illi qatt daqs illum mal-poplu Malti ma kien jgħix tajjeb daqs kemm qegħdin ngħixu. Però da ma ġarax b'kombinazzjoni, ma ġarax għax San Pawl inserta jħobbna jew. Dan il-kliem jasal ukoll fl-istess ġimgħa li fiha Roberta Bela baqa' jirreżisti li jbiddel il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna, mudell illi ġab miegħu problemi kbar fejn tidħol il-kwalità tal-ħajja ta' kull ċittadin. Fiċ-ċentru tat-tranzizzjoni ekonomika illi qegħdin immexxu. U nenfasizza mhux il-qalba, mhux il-bidla, mhux mudell ekonomiku ġdid, iżda tranzizzjoni ekonomika ta' ekonomija illi qdietna tajjeb ħafna f'dawn l-aħħar 10 snin u ekonomija illi sarfet fi kwalità ta' ħajja aħjar lill-poplu tagħna. B'kuntrast il-Partit Nazzjonalista ilu xhur jinsisti li l-pajjiż jeħtieġ bidla fid-direzzjoni għaliex in-nies ma jifilħux aktar il-pressjonijiet li qed iġib miegħu dan il-mudell ekonomiku. Anke l-Ministru tal-Finanzi stess qed iwissi li jekk nibqgħu sejrin f'din it-triq, il-popolazzjoni f'pajjiżna se tisplodi għal 800,000 persuna fi żmien 7 snin.